Kif nhar is-Sibt l-ewwel ta' Lulju jitfakkar il-jum dinji dedikat għal kooperattivi, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg żar waħda mill-kooperattivi ewlenin f'Malta, il-Kooperattiva Rikup li tinsab fl-Imrieħel. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ntlaqa minn diversi ħaddiema kif ukoll mid-direttur maniġerjali tal-Kooperattiva Paul Muscat, fejn hemmhekk seta' jifhem aħjar l-importanza u l-isfidi li jaffaċċjaw il-kooperattivi f'Malta. Il-Kooperattiva Rikup tispeċjalizza fuq restawr kemm fuq fine arts kif ukoll fuq proġetti arkitettoniċi li ħafna minnhom huma possibbli grazzi għal fondi mill-Unjoni Ewropea. Bla dubju huwa ta' importanza straordinarja illi nifhmu illi f'Malta nistgħu napplikaw modelli differenti anki bħala parti mill-modell ekonomiku li aħna rridu naraw. Il-kooperattivi għalina huwa waħda minn dawk l-għodot illi l-ħaddiem Malti, il-professjonist Malti, l-intraprenditur Malti jista' juża biex flimkien ma' oħrajn, kooperazzjoni ma' oħrajn li għandhom ħiliet differenti ma' ban wieħed jistgħu joħolqu għalhekk il-possibilità mhux biss huma jkollhom il-proġett ekonomiku tagħhom, il-kumpanija però kooperattiva tagħhom, imma li jkollhom ukoll ħaddiema u allura jkunu qegħdin jipparteċipaw fl-ekonomija tal-pajjiż. Għalina il-kooperattivi jirrappreżentaw opportunità li fiha il-ħaddiem jista' jaraf li jkollu parti essenzjali mill-qlieħ li jkun jista' allura jwettaq l-idejat u l-ħolm tiegħu u li jista' wkoll jinvesti jkompli jkabbar anki l-operat tiegħu għaliex inkun parti essenzjali mill-intrapriża. Bernard Gregg qal li l-isfidi għall kooperattivi qegħdin dejjem jinbidlu u għalhekk huwa tajjeb li jsiru laqgħat bħal dawn b'mod regolari. Waqt din iż-żjara Net News tkellem mad-direttur maniġerjali Paul Muscat li huwa konservatur fejn hemmhekk spjegalna li l-mudell kooperattiv huwa eżempju b'saħħtu ta' kif persuni b'ħiliet differenti jingħaqdu flimkien ban wieħed komuni li jmexxu l quddiem l-intrapriża tagħhom. Waħda mill-isfidi kbar li dejjem il-kooperattivi għandhom huwa n-nuqqas tarfien minn nies ta' barra. Li x'inhija kooperattiva. Il-kooperattiva fil-verità hija mudell differenti minn dak ta' kumpanija jew partnership, però jaħdem bl-istess san. L-unika ħaġa aħna għandna daqsxejn kuxjenza iktar soċjali u hemm 7 pilastri fejn aħna kull deċiżjoni li nieħdu hija bbażata fuq dawn is-7 pilastri. Ovvjament ir-rol tagħna anke aħna bħala membri f'kooperattiva huwa li nedukaw in-nies u nippruvaw nxandru dan il-mudell. Paul Muscat għalilna li l-Kooperattiva Rikup ħadmet fuq diversi proġetti kbar arkitettoniċi li jinkludu r-restawr tal-fortifikazzjoni taċ-Ċittadella, tal-Imdina, tal-Birgu, kif ukoll tal-Belt Valletta. Apparti dawn Rikup ħadmet fuq proġetti oħra li jinkludu restawr fuq pitturi, pat-titular ta' San Lawrence li jinsab fil-Knisja tal-Birgu, xogħol tal-artist Taljan Mattia Preti u preżentament għaddejjin bir-restawr fuq it-titular ta' Santa Marija tal-Mosta magħmul mill-artist Malti Stefano Erardi u bir-restawr fuq it-titular ta' Sanard ta' Ħalkirkop. Aħna bħala kooperattiva dis-sena f'Novembru nagħlqu 20 sena. Meta bdejna ir-restawr kien għadu daqsxejn fl-infanzja tiegħu u billi konna nies li għadna kif gradwajna foqsma differenti, iddeċidejna li naqdu ma' xulxin biex nagħtu servizz holistiku lill-klijenti tagħna. U għalhekk aħna llum nagħtu servizz kemm fir-restawr tal-pittura, fir-restawr taċ-ċeramika, fir-restawr tal-injam, tal-ġebla, fis-settur arkitettoniku bin-nies li għandna speċjalizzati. Paul Muscat spjegalna li l-Kooperattiva Rikup ibbenefikat sew minn fondi Ewropej tul l-aħħar 20 sena u fil-fatt 90% tal-proġetti ta' restawr huma finanzjati mill-Unjoni Ewropea għalkemm xorta sar appell qawwi sabiex ikun hemm appoġġ akbar mill-awtoritajiet. Waqt din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Gregg kien akkumpanjat mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista Robert Kutajjar u Stanley Zammit, flimkien mal-membri tal-Forum tal-SMEs tal-Partit Nazzjonalista Julian Gallia u Ludwig Kawki.